Waqt l-attività politika fiż-Żejtun, il-kandidat Laburista għall Parlament Ewropew Cyrus Sengerer qal li fi żjarat li jagħmel fi djar in-nies qegħdin jgħidulu li dan il-gvern qed iwettaq dak li wiegħed, għandu viżjoni ċara filwaqt li qed ibiddel dak li kien ħażin. U għażiet jgħid li dan qaluh kemm il-Laburisti kif ukoll in-Nazzjonalisti. Din il-ħidma għal Sengerer tidher f'diversi setturi, fosthom fl-att ekonomiku fejn tnaqqas id-deficit, traħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma filwaqt li tnaqqas id-dejn tal-Enemalta bin-nofs. Semma wkoll id-drittijiet ċivili fejn twettqet waħda mill-iktar wedi elettorali importanti. Hawnhekk semma l-fatt li l-Oppożizzjoni astjeniet fuq id-drittijiet ċivili filwaqt li Simon Busuttil ħabbar li m'għandux pożizzjoni dwar il-kaċċa. Il-kandidat Ivan Grixti qal li l-budget ta' Novembru li għadda wera laqal fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. U għafakkar li kwalunkwe gvern għandu responsabilta kbira li jagħti rendu kont ta' kif qed jintefqu l-flus, xi ħaġa li dan il-gvern qiegħed jagħmel. Ikkwota lill-ekonomista Karn Farrugia li min-naħa tiegħu kien qal li għall-ewwel darba f'6 snin Malta esperjenzat surplus fl-aħħar 3 xhur tas-sena, dan fl-2013. Grixti qal li d-differenza bejn Gvern Laburista u Nazzjonalista tidher fl-aqal fit-tmexxija ta' pajjiżna. Sostna li dan il-gvern mhux se jabbil il-Malta b'piżijiet ġodda filwaqt li appella għal iżjed ħidma biex ikun attirat iżjed investiment.